Nistenmu ukoll lil George illi għadu ma fallix. Program wieħed u laqasin. Għaxin niftakar żmien meta konna żgħar li tkun pereżempju fit-toilet, tkun fil-ċina u tisma' s-sigla tal-programm kont nisma' jien inna Beda Domenica In, dit Maria De Filippi. To dream again, no? To dream again. Break my heart. It-toqol li tirrappreżenta lil pajjiżek jekk ħataħodha bis-serjetà, dejjem ikun żmien diffiċli. Iktar persuna kritika tiegħi nnifsi, irid inkun għamja biex ma nirrikonoxxix in-nuqqasijiet li kien hemm għamluha mis-semifinali għall-finali. Kien hemm ħafna oħrajn warajja li m'għamluhiex. U huma fost il-kantanti l-iktar li huma popolari mhux lilek irridu naraw lil Malta tagħna tajba. Mela l-importanti għalija jkolli dik l-assigurazzjoni, mela le biex nara l-Malta tmur u timmexxi. Parat li t-xinga, ma nafx għalfej. Għaxa t-tonqos. Le, mux għalek. Tonqos dak għalek. Lin. Meta ħriġ tal-politika kienet dak iż-żmien li low levels ħadu Pero jira niftakar. l-eżamijiet tal-mock test. Kienem, you're smart. Meta tarak, tajd il-mara. Il-mera ma tajdix daw l-affarijiet. Hawnhekk imma jkolli riservi f'dawn iċ-ċirkostanzi. Jekk dak li nara jien fil-privatezza tiegħi personalment, inkompli nagħmlu xejn mhu xejn għal tfal tiegħi. Avukat. Avukata. Mux avukat. Avukata. Mela ħajdu ilhom. Għax di importanti. Avukat. Mara u raġel jibqgħu avukat. Aħna ngħidulhom avukata, jgħidu ħafna. Nutara tibqa', per eżempju, però nutar tibqa'